Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U tnilqakom sabiex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija nsellmu b'mod partikolari lilkom ilkoll li qegħdin tingħaqdu magħna, forsi morda minn djar tal-anzjani, mid-djar tagħkom. Nsellmu anke l-dawk li jsellmuna minn barra tseguna minn barra mill-gżejjer tagħna. Ekku liturġija tal-lum tissedinna sabiex nirriflettu fuq l-għaqal. Sedina biex inkunu għaqlin mhux biss fil-ġid materjali imma aktar f'dak li hu spiritwali biex naħżnu għalina teżor fis-sema. Jew nibdew billi narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wediet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, jien żgur minnkom ħuti li jintom il-koll mimlija bit-tieba u bl-erf kollu, kapaċi twidbu lil xulxin. Imma jien għamilt il-qalb u ktibtilkom biex infakkarkom f'xi ħwejjeġ. Dan għamiltu bil-grazzja li tani Alla, li nkun Ministru ta' Kristu Ġesu fost il-pagani, ikkonsagrat biex naħdem għall-Evanġelju ta' Alla u nagħmel mill-ġnus offerta mqazza mill-Ispiritu Santu u li toġob lill-Alla. Għalhekk jien għandi biex nitkabbar fi Kristu Ġesu fis-servizz tiegħi għal Alla. Ma nissogra nsemmi xejn, jekk mhux dak li jagħmel Kristu permezz tiegħi biex inwassal il-pagani għall-ubbidjenza bil-kelma u bl-emil, bil-qawwa tas-sinjali u l-mirakli, bil-qawwa tal-Ispiritu ta' Alla. Hekk permezz tiegħi seħħ ix-xandir tal-Evanġelju ta' Kristu minn Ġerusalem u l-imħawi ta' madwara sal-Ilirja. Ix-xewqa tiegħi hi li nxandar l-Evanġelju f'inqatt ma semma Kristu sabiex ma nkunx bnejt fuq sisin li jkun qiegħed ħaddieħor kif inhu miktub biex dawk li qatt ma kellhom l-aħbar jaraw u dawk li qatt ma semgħu bih jifhmuh.
Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu flimkien, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibditlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu flimkien, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ara fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael flimkien, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. L-art kollha minn talfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu flimkien, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu, fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kien hemm raġel għani li kellu amministratur u li dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu: da x'inhu li qed nisma' fuqek? Agħtini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma jistax ikun tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu bejn ruħu qal: issa x'se nagħmel? La darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni, immur nagħżaq ma niflaħx, nittallab nistħi. Nafx nagħmel ħalli meta nitwarrab minn din l-amministrazzjoni insib lil ħaddieħor li jilqani għandu. U wieħed bagħat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. 100 barmil żejt wieġbu dak. Oħroġ il-karti tiegħek qalu l-amministratur, oqgħod bil-qeda malajr u ikteb 50. Lil ieħor staqsih: u int kemm għandek tagħti? 100 xkora qam wieġbu. Qallu: oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sid faħru lil dak l-amministratur ħażin talli ħadem brasu għax li din id-dinja jimxu bil-għaqal iktar minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Testa l-Vanġelu li għadna kif rajna jippreżentanna lil Ġesu li jitkellem mad-dixxipli tiegħu, mhux qed jitkellem ma' folla kbira jew mal-Fariżej, ma qed jitkellem mad-dixxipli tiegħu, ma' dawk li huma l-aktar qrib tiegħu. U qed jgħinhom jifhmu qed kif permezz tal-għaqal wieħed jista' jinvesti aħjar fl-esperjenza spiritwali tiegħu, fil-ħidma għas-saltna ta' Alla, permezz tal-għaqal li hu tad-dinja. Jippreżentalhom realtà ta' għaqal tad-dinja li jfittex iktar il-ġid materjali bi proposta biex mill-għaqal tal-ġid materjali naslu nagħmlu mixja għall-għaqal f'dak li hu spiritwali. Il-parabola ma tfaħħarx il-qerq tal-bniedem, ma tfaħħarx il-korruzzjoni. Kultant wieħed forsi jista' jitfixkel quddiem parabola bħal din u jgħid: imma għaliex din il-parabola tispiċċa hekk? Għaliex dan il-bniedem qed jisraq lil sidu u donnu jidher li qed ifaħħru anki Ġesu fil-Vanġelu jew is-sid fil-istorja, fil-parabola li qed tiġi rakkuntata. Fil-fatt, l-amministratur qed juża il-ġid ta' sidu biex jagħmel pjan ħajżgura l-futur tiegħu. L-aktar kważi mod spontanju uman, mhux moralment tajjeb, imma spontanju uman biex jiggarantixxi futur. Qed juża l-ġid ta' ħaddieħor
u dik minna nfisha hija serq, imma biex jiggarantixxi biex jiddefendi xi ħaġa li hija tiegħu, is-sopravivenza tiegħu biex iħares lejn il-futur tiegħu. U meta Ġesu jitkellem fuq uliet id-dinja li huma qlin aktar minn uliet id-dawl, qed jgħidilna li hemm nies li lesti jissagrifikaw ħafna jew jagħtu ħafna biex jiddefendu l-interessi tagħhom u kultant uliet id-dawl, kultant in-nisrani mhux konxju li ma jinvestix biżejjed biex jiddefendi dak li hu tiegħu. U allura l-istedina li qed tagħmlilna it-test tal-Vanġelu illum hija proprju stedina biex ninvestu anki aħna f'dak li hu tagħna. Jiena bħala nisrani ninvesti biex niddefendi dak li hu tiegħi, biex niddefendi il-valuri tiegħi, biex niddefendi l-esperjenza tal-fidi tiegħi. Aħna kollha amministraturi, is-sit huwa Alla. Imma aħna kollha kemm aħna amministraturi ta' dak li hu ta' Alla. U allura m'għandniex biss l-istedina ma anki r-responsabilità li l-ewwel nett namministraw tajjeb dak li hu tagħna u tajjeb li nimministraw tajjeb anki dak li hu ġid materjali, għaliex le fih innifsu il-ġid materjali mhux ħażin. Kemm il-darba namministrawh bil-valuri li huma tajbin, bil-valuri tagħna bħala Ansara, bil-valuri li proponinna l-Vanġelu. Imma mbagħad iktar minn kollox hemm il-mistoqsija l-provokazzjoni li aħna inħarsu l-qudiem fl-investiment f'dak li hu spiritwali, fl-investiment f'dak li hu ta' Alla, f'dik li hi l-esperjenza tal-fidi tagħna. U allura l-mistoqsija li titpoġġa qudiemna, aħna ma nafux meta se jalqinna iż-żmien tagħna. Hawnhekk għandna realtà ta' amministratur li wasal fl-eluq ta' żmien tiegħu. Aħna ma nafux meta se jalaq iż-żmien tagħna, allura kemm hu sabiħ li ngħixu l-ħajja tagħna kuljum konxji li rridu nissalvagwardjaw l-esperjenza ta' Alla, li rridu naħdmu kontinwament għas-saltna ta' Alla. Biex mhux biss meta jasal dak il-mument inkunu verament nies preparati, imma anki biex l-esperjenza tal-ħajja tagħna fuq din l-art tkun esperjenza li tagħmel sens. Meta jiena ngħix dak li hu ta' Alla, meta jiena ngħix il-valuri tal-Vanġelu, meta jiena ngħix verament dak li jixtieq minni Ġesu, jiena fil-ħajja tiegħi ngħix il-paċi tal-qalb, l-esperjenza tal-ferħ veru. U dak li Alla l-Missier jixtieqna ngħixu f'din il-ħajja, anki jekk kultant ikun hemm il-mumenti tat-toqol, anki jekk kultant ikun hemm il-firdiet umani li ħallu il-mewt qegħdin fix-xahar ta' Novembru meta kun nirriflettu fuq din ir-realtà li kultant insofru fil-ħajja tagħna għaliex nitilfu raba tagħna dawk li huma qrib tagħna, imma fuq kollox hemm sedina biex anki aħna nippreparaw għal dak il-mument li jaslinna dak it-tmiem meta niltaqgħu wiċċ imbuċċ ma' Ġesu. Lil-Alla li ħalaqna biex ngħixu ferħana u jrid il-paċi tagħna, nitolbuh jagħtina li ngħaddu fis-sliem il-jiem kollha ta' ħajjitna, nwieġbu flimkien mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għall-knejjes tal-Asja u l-Afrika biex iżommu fihom l-entużjażmu tal-konverżjoni, l-umiltà tal-bidu u r-radikalità tal-martri tagħhom. Nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għall-paċi u l-għaqda bejn il-bnedmin ta' kull razza, twemmin u klassi soċjali. Nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għal min bħal Kristu qiegħed isofri inġustizzja u disprezz biex isib il-qawwa li jpatti l-ħażin bit-tajjeb. Nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għal min tilef il-fidi biex isib fil-komunità nisranija tagħna
il-post fejn jiltaqa' mill-ġdid ma' Alla nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Jew f'mument żgħir ta' skiet inresqu talba tagħna lil Mulej. U Alla li b'ħafna modi urejtna l-imħabba li għandek lejna, għatina l-qawwa li ningħataw għal xulxin kif jingħata għalina ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tniżżel fuqna il-kotra tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien iroddu lek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħalħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon 14, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħin u l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħutew nitolbu flimkien dik it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, żeħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Naqsmu l-paċi ma' xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. O Alla ħanin li tissa kollox, kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiegħed lil min jirċivihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu l-ordnijiet għal bejgħ ta' djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2026. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura tal-jum, riflessjonijiet u kuntatt tal-parroċċi flimkien ma' tarif utli ieħor. Miegħu qed jinbigħ ukoll notebook b'silta mill-Bibja u paġni vojta fuq ġewwa. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isir fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-BFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna u iqaf magħna. Glorja għall-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru tad-dbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dobietna bħalma nafri l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw f'tieni misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnobietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria al-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tikun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw ir-raba misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. U la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet tad-dmugħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Amen. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la daħanni fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen.
Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem id-daw ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Aħfrinna li tolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-Sant Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħniena int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirt ħżiena l-oħra li jiġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Roccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.